Ċifri pubblikati mill-kumpanija GoZo Channel juru li aktar minn 210,000 persuna qasmu l-fliegu matul il-ġimgħa ta' Santa Marija. Iċ-ċifri juru li b'kollox qasmu l-fliegu aktar minn 56,000 vettura f'total ta' 742 vjaġġ. Dawn ir-riżultati fissru żieda ta' 40% fin-numru ta' passiġġiera, filwaqt li n-numru ta' vetturi żdied b'6%. Dawn ir-riżultati jiġdu li l-perjodu tal-btajjel ta' Santa Marija kien wieħed imħabbat ħafna għal lukandi u ristoranti. Dan hekk kif kienu bosta Maltin u turisti li għażlu li jqattaw ftit jiem ta' mistrieħ f'postijiet ta' akkomodazzjoni li huma mifruxin madwar Malta u Għawdex. B'reazzjoni għal dan, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għal lukandi u ristoranti Tony Zara qal li l-perjodu ta' Santa Marija kien tajjeb ħafna għas-settur turistiku fil-Gżejjer Maltin. Jidher li Santa Marija kienet tajba ħafna mhux biss għat-turisti ma għall-lokal ukoll għax il-lokal ipparteċipa ħafna fejn jidħol il-hospitality, speċjalment Għawdex. Is-Sur Zara kompla jispjega kif ix-xogħol qatih ma kienx biss fil-lukandi u postijiet ta' akkomodazzjoni imma wkoll fir-ristoranti fejn kienu ħafna li għażlu li jgawdu l-ġranet twal u sajfin f'atmosfera aktar tranquilla u rilassanti. Kollha irrapportaw illi kellhom il-festik tajba ħafna. U aħna ferħanin bija. Meta wieħed isemmi l-btajjel li ġib magħha l-festa ta' Santa Marija, wieħed ma jistax ma jġibx quddiem għajnejh il-Gżira Awċija fejn għal dal-boħra mijiet ta' Maltin u turisti qasmu l-fliegu sabiex iqattaw ftit jiem ta' mistrieħ hemmhekk. Ma' News, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal matul dawn il-ġranet, hekk kif il-Gżira ta' Tliet Għoljiet kienet maħnuqa bil-Maltin u turisti li fissru aktar flus fl-ekonomija Awċija. Perjodu ta' Santa Marija kien biżi ħafna. L-akkomodazzjoni ovvjament kienet meħuda prattikament kollha. Istabbilimenti oħra bħal huma ristoranti u retail outlets ukoll irrapportaw perjodu tajjeb ħafna għalihom, ovvjament bil-volum ta' nies li l-Gżira ospitat fil-jiem ta' Santa Marija. Dan huwa l-qofol tal-istaġun turistiku. Is-Sur Muscat spjega kif matul dawn il-btajjel kwalunkwe tip ta' postijiet ta' akkomodazzjoni bħal lukandi, farmhouses, appartamenti kif ukoll boutique hotels kienu kollha mimlijin li jfisser riżultati pożittivi fuq l-ekonomija Awċija kif ukoll fuq il-prodott domestiku gross. L-industrija turistika b'mod globali f'Għawdex qiegħda tipproduċi 50% tal-prodott gross domestiku. Dak huwa fuq livell annwali ta' sena u dan juri kemm hija importanti din-industrija għall-Gżira Awċija. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Caruana laqgħet dawn iċ-ċifri u qalet li l-Ministeru impenjat sabiex Għawdex ikun verament attrazzjoni turistika unika fosthom b'avvenimenti kulturali li qed jolqtu l-gosti ta' kulħadd, fosthom il-wirja ta' Santa Marija li ostmat li attendew għaliha l fuq minn 13,000 persuna.